Maltija oħra fir-Renju Unit vittma tal-COVID-19, it-tnejn filgħodu ħarġet l-aħbar illi oħt it-tabib Frank Portelli mietet f'Londra kaġun tal-coronavirus. Il-vittma kellha 77 sena. Jirriżulta li ħadet il-marda mill-isptar stess meta marret biex tagħmel xi testijiet. Il-mara Maltija kienet għalliema maħbuba ħafna fi żmien li fih damet tgħallem f'pajjiżna. Il-ħadd is-sit netnews.com.mt pubblika aħbar li Maltija oħra li kienet tgħix l-Ingilterra hija fost il-vittmi li tilfu ħajjithom din il-ġimgħa kaġun tal-COVID-19. Il-Maltija kellha 66 sena u kienet tgħix Londra, għalkemm regolarment kienet tiġi Malta biex iżżur raba tagħha f'pajjiżna. Il-mara Maltija li oriġinarjament hija mill-Ħamrun kienet iddaħlet l-isptar il-ġimgħa li għaddiet. Dwar il-każ ta' din il-mara, l-Ambaxxata Maltija fil-Kapitali Ingliża għadha ma ħarġet ebda stqarrija dwar din il-mewta lanqas il-Ministeru tal-Affarijiet Barranin. Raba ta' din il-mara li tkellmu ma' Net News iddeskrivewha bħala persuna tal-ġenn u ma kkonfermaw li kienet ilha biss ġimgħa rikoverata l-isptar. Ftit tal-jimilu konna rapportajna li Malti ieħor John Grima ukoll miet barra minn pajjiżna eżattament fil-Kanada kaġun ta' din l-istess marda.